Beppe Gallia huwa l-ewwel Malti elett chairman tal-Istudenti Demokratiċi Ewropej l-IDS, l-akbar għaqda studenteska fl-Unjoni Ewropea. Wara li serva l-7 snin fl-għaqda tal-Istudenti Demokristjani Maltin, sentejn minnhom bħala segretarju ġenerali u fil-waqt li huwa jifforma wkoll parti minn assoċjazzjoni uffiċjali tal-Partit Popolari Ewropew, issa jkontesta għal din il-kariga prestiġjuża. Dawn kienu l-kummenti tiegħu ftit sigħat qabel ma tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni. Kontent ħafna li l-European Democrat Students għażlu lil Malta biex jiġu għal din is-Summer University li hija l-ikbar attività tagħna bħala għaqda Ewropea. Aħna hija l-għaqda uffiċjali tal-Partit Popolari Ewropew li hija tal-istudenti u f'Malta llum qegħdin nilqgħu fostna madwar 50 student ġejjin minn 30 pajjiż differenti. Is-sibt filgħodu waqt il-konferenza annwali tal-Istudenti Demokratiċi Ewropej li din is-sena saret f'Malta, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech awgura mill-qalb lil Beppe Gallia għal din l-elezzjoni u esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-opportunità li indirizza din il-konferenza. Illum kelli l-opportunità niltaqa' ma' studenti Ewropej minn pajjiżi differenti fih dan l-EDS, l-European Democratic Students. Kelli ovvjament l-opportunità mhux biss niltaqa' magħhom individwalment imma wkoll nitkellem magħhom. Għamiltilhom diskors li fih qedtilhom li huma l-aġenti tal-bidla huma li jridu jbidlu l-pajjiżhom lill-Ewropa imma li jridu jagħmlu l-aħjar verżjoni tagħhom infushom l-ewwel imbagħad l-aħjar verżjoni ta' pajjiżhom mbagħad l-aħjar verżjoni ta' Ewropa Magħquda. Bernard Grech qal li bħal Ewropej jridu niffukaw sabiex nagħtu lin-nies edukazzjoni ta' kwalità, aċċess tajjeb għal kura tas-saħħa u opportunitajiet ta' impjiegi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li meta wieħed jikkontesta kariga bħal din ta' chairman tal-IDS u jirbaħ mhux biss huwa privileġġ iżda hija wkoll responsabilità. Dwar il-proċess demokratiku, Bernard Grech saħaq li huwa importanti li wieħed jaffronta l-isfidi minn perspettiva differenti. Bernard Grech ħal opportunità li jitkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija fejn saħaq li l-vaċċin kien verament importanti u li hu kruċjali li nibqgħu naħdmu flimkien bħal Unjoni Ewropea u mhux bħala pajjiżi individwali li jfendu għal rashom. Mill-banda l-oħra, Grech qal li waqt li qed naħdmu sabiex nirkupraw minn din il-pandemija, irridu naraw li ma ninsewx il-kriżi tat-tibdil fil-klima, xi ħaġa li d-dinja diġà qed taqa' lura fiha.